dali 30, 40, 50. Mbagħad nibdew naraw bħala hormones kif jibdew jinbidlu u tibda tidħol bil-mod il-mod il-menopawza. M'aħniex qed ngħidu bidlit ħżina jew bidlit negattivi, anzi napprezzaw li aħna qed nesperjenzaw dawn il-bidliet il-fatt li aħna għadna ħajjin qed ngħixuhom dawn il-bidliet. Naħseb inti l-ewwel persuna li qed nitkellem ma' ħalli tara b'mod pożittiva. Infatti hija vera mod pożittiva meta titħares lejha. U insemmejt xi ħaġa oħra l-irġiel, tajjeb li l-irġiel jistgħu jifhmu lin-nisa tagħhom għax mhijiex faċli anke tibda tara daw il-bidliet fil-mara, forsi anke l-bordata tagħha biex hu jista' jifhem għalfejn hija tħossha hekk. Importanti anzi li l-irġiel ikunu jafu x'inhu għaddej li jkunu parti minn dawn il-bidliet. Nista' wkoll nagħmel aċċenn li wkoll l-irġiel jgħaddu minn daw il-bidliet forsi mhux fl-istess perjodu tal-mara, però ikollna ċans fil-programmi li ġejjin li nitkellmu dwar dan ukoll. Mara, inti tibda tara, ħana raw tliet stadji differenti, il-perimenopoż, il-menopoż u postmenopoż. Allora l-menopawża mhijiex ħaġa waħda biss, hemm tliet stadji differenti. Dik tal-bidu illi forsi tibda tara jkun hemm ftit bidliet, il-period jibda jinbidel naqra, forsi taqbis wieħed l-ewwel hemm dik aħna ngħidulha l-perimenopoż. Mela ġisim ma qiegħed jibda jipprepara. Mbagħad għandek il-menopoż, fejn inti mbagħad tibda tara li l-period vera qegħdin jibdew jinbidlu sew. U l-postmenopoż meta inti għandek sena fejn inti ma tarax period. Mela dik mbagħad tkun il-postmenopoż. Il-bidliet fil-mara, il-mara meta tara psikoloġikament jixir tibda tħoss. Naħseb l-iktar ħaġa diffiċli il-mara tibda tinduna li daqshekk ma tistax tippreproduċi. Li ħaġa importanti ħafna f'mara. Meta tibda tara hekk forsi tibda tkun aqra mdejqa u jista' tirrealizza żmien kif ikun qiegħed għaddej. U hemmhekk jibdew jaffettwaw għall-mod psikoloġika, tibdew naraw forsi bil-lejl hot flashes. Ma torqodx, jkun hemm l-insomnia. Daw l-affarijiet jistgħu mbagħad jikkrejaw l-ansjetà fil-mara. Mela dawn huma affarijiet li l-mara tkun qed tesperjenza anke pereżempju anke il-fawar matul il-ġurnata. Il-mara tesperjenza dik il-fawra kera li wieħed ma jistax jiddiskrivi jekk diment li mhux għaddej minna, għax qisek litteralment qiegħed qiegħda tpoġġi fuq dan il-fireplace li għandna warajna biex nispjegaw eżatt il-feeling. Eżatt, fili tkun tajba, fili tħossik is-ħana. Eżatt, u dina tkun ikun perjodu ta' ftit minuti, qed ngħid sew żewġ minuti, tliet minuti, mbagħad tiġi terġa' tiġi għan-normal. Allura tibda ġejja sejra. Mbagħad nibdew ngħidu għajja għaw wasalt ġiet menopawza. Imma l-mara ħad tkun aqra skomda. Għax anke tibda tara tkun qiegħda barra tneħħi l-wejġ, terġa' tilbes dawn l-affarijiet li. U ħafna drabi ngħidu kif inhi hemm ħafna nisa jiddejqu jitkellmu dwar dan is-suġġett. Għal sempliċi raġuni li forsi dik il-mara tiddejjaq titkellem dwar l-età li għandha jew dwar il-fatt li għaddejja minn dan il-perjodu ġifieri qed tikber fl-età. Iżda kemm hu sabiħ li naċċettaw. Il-fatt li għaddejja minn dan il-perjodu għaliex le qed nikbru huwa perjodi differenti fil-ħajja, forsi nsiru nanniet, forsi nsiru forsi nirturaw mix-xogħol, nibdew xi sports ieħor, forsi xi hobby differenti, irridu ngħixu. Skont iż-żmien. Skont iż-żmien. Emma, kompli ma dak li qed tgħid li tesperjenza l-mara. Affarijiet oħra, meta nibdew naraw l-ansjetà, id-depression. Tista' tiġri għalfej hemmhekk għandek is-sex hormones, hemmhekk ħajibdew jonqsu, il-progesterone, l-estrogen ħajibda jonqos. Allura l-mara ħajaffettwa għal l-bordata. Jiġu ħafna nies għandi f'dak iż-żmien jiġifieri bi 50, 60 għat-terapija u nibdew naraw għalfejn u ħafna ġarbi tkun bidliet tal-hormones nafu. Tibdil fil-hormones jista' jkollok ansjetà u jista' jkollok id-depression ħad taffettwalek il-bordata. Meta tibda tirrealizza li qiegħda tikber, ma tistax tirproduċi iżjed, hemmhekk ukoll tista' forsi jkollha dwejja. U tajjeb ngħidu li mbagħad inti tibda tara fuq iż-żmien, tibda tgħid mela jien għamel da żmien kollu x'għamilt f'ħajti, x'nista' nagħmel iżjed. Forsi hemmhekk tibda taħseb forsi se tagħmel xi ħaġa differenti f'ħajjitha. Ekku. L-hormones jibdew jilabu naqra iżjed. Issa Emma nammettu rridu naraw nkunu realistiċi li hawn nisa li affettuhom mod, imma hawn nisa warajn li vera taffettuhom gravi skont il-ġin, skont il-persuna, skont jiġifieri rridu nirrispettaw il-fatt li mhux kulħadd jgħaddi mill-istess esperjenza ta' menopawza, perimenopoż. Jiġifieri
għaw min jajdlek lej minni xa timbati xej, lafwa, warla xej. Ma nix isna inħossuna tajjeb aktar minn mil-ħabiba tagħna unġelu għat ħossa għar, anzi, inkunu sensittivi lejn il-persuni li għaddejjin minn menopawza gravi għaliex għax ma jħossuhomx waħedhom, ma jħossuhomx iżolati dawk in-nisa. Jiġifieri aħna għandna suppost inkunu ta' support. Eżatt, xulxin, aħna n-nisa ngħidu xulxin kemm jista' jkun. Mbagħad hemm affarijiet li tista' tieħu, hemm affarijiet issa saru li huma organic, prodotti li tista' tieħu li jistgħu jgħinu biex kemm jista' jkun inti tnaqqas il-hot flashes, l-insomnia tnaqqasha tkun iktar komda. Ikun affarijiet żgħar li tista' tieħu kuljum illi jiġi kemm jista' jkun ħajjinuk. Issa hu min jgħidlek lej ma nieħu xejn, nibża minn affarijiet, nieħu ċertu affarijiet li mhumiex natura tiegħi, għandna nħallu dal-perjodu għaddej, però ngħidu aħna issa bix-xjenza moderna għaliex m'għandniex nieħdu xi ħaġa organika, xi ħaġa li żgur setajn is-sistema tagħna u nħossuna ħjar. Eżatt. Veru, għandna telefonata, naraw minn għandna fuq linja. Bonġu. Sinjura jew sinjur minn għandna fuq linja? Bonġu hi. Bonġu, minn għandna fuq linja? Lucille. Little? Lucille. Lucille, skużani, ma smajtekx. Għajdli, għajdli, sinjura. Għanajla, kiena nishtiħ namel ħafna kuraċ li daw il-nies li kunu għaddej minn menopawza. Għalix, jiena kienet għabditni zaħira ta' 40. Ma konċ nafxini jovja xkella sandi 40, bax man ta' għallek, mort nara sabit, tani HRT, kif ta' jom li bdew jahdmu. Nista' ngħid qiegħda l quddiem iktar mill-li kont qabel f'kollox. Inħossni aħjar minn qal ma kont inħossni qabel, kif tgħidu fuq għax ma jkollix forsi qabti tagħmel seks tiġi aħjar minn qabel, vera ma nieħux pjaċir nieħu l-pinnoli, medicina ma nħobbix, però fuq dawn nista' ngħid li m'hemmx għalfejn ma joħduhiex. Grazzi. Grazzi sinjura tal-samt l-esperjenza tiegħek magħna. Importanti wkoll li ngħidu hawn min jażel li jieħu mediċina, imma dawn huma wkoll affarijiet organiċi u naturali li aħna nistgħu nieħdu. Ġifieri qed nevitaw kemm jista' jkun qed ngħid sew mediċina biex aħna nieħdu affarijiet naturali kemm jista' jkun. Is-sinjura qalet ukoll li esperjenza il-menopawza ta' 40 sena dik hija qed żgħira u nistema tkun kuntenta wkoll il-fatt li għenet li l-annifisa. Semmi xi ħaġa oħra, is-sesswalità tal-mara kif jaffettwa lilha. In-nisa jħossuhom iktar diffiċli jista' jkun hemm vaginal dryness. Hemm affarijiet li wkoll huma jistgħu jagħmlu biex jistgħu jgħinuhom bħala koppja. Again, għawek fejt għal ir-raġel biex u jkun jista' jifhimha x'inhi tħoss u għalfejn qed tħossha hekk, għalfejn qed taffettwhom bħala relazzjoni. Komunikazzjoni wkoll bejn il-koppja kemm hija importanti li wieħed jaqsam jiftaħ qalbu jaqsam dak li qed iħoss biex permezz tal-komunikazzjoni jkun hemm ftehim. Għandna telefonata oħra. Hello, minn għandna fuq linja. Hello, bonġu. Rose. Bonġu, bonġu. L-ewwel proċess tal-programm. Grazzi. Ħan saqsik mistoqsija. Però dawn li tgħidu lhom biex jieħdu meta jkollhom il-change of life. Jirreplejsjaw il-hormones. Imma għandhom side effects. Għax tittara għandhom xi side effects biex meta jiġu n-nies tittejdu lhom kollox ukollu. Minuta, jekk ikollhom xi side effects l-affarijiet, ġifieri daw l-affarijiet li qed nitkellmu dwarhom. Li biex jirreplejsjaw il-hormones. Proset. Punt importanti, Rose. Grazzi. Għal-tikija importanti li tejdu l-on fuq stajt effekt taħomu. Ekku. U se tirrispondi. Emma, grazzi, Rose. Punt importanti ħafna jekk għandhom xi effetti negattivi daw il-prodotti naturali. Mela, meta għandek prodotti naturali le, din bażikament li tista' tara eżempju tkun ħamrija u ma jieħdu extracts minnhom li tkun naturali allura jkun tajjeb għall-ġisem. Meta inti tibda tara affarijiet bħala hormone replacements, dik imbagħad fejn jidħlu t-tobba fejn jistgħu jgħidu iktar bħala side effects x'jista' jkun hemm. Eżatt. Meta inti għandek hormones u hormone replacements iva hemm side effects magħhom.
Ricerka li palissa qegħdin jaraw anke jekk qed taffettwax peresint itilha bil-hormones li jistroġen jekk jaffettwax affarijiet bħal pereżempju breast cancer. It is still debatable, jiġifieri r-riċerka għadha qed issir. Tajjeb ngħidu li ħajkun hemm tabiba wkoll li ħadkun qiegħda tiddiskuti fuq dawn l-affarijiet biex jista' titħol iktar fid-detall fuq hekk. Eżatt, imma importanti li nagħmel aċċenn li l-affarijiet forsi aħna semmejna affarijiet naturali u organiċi. Eżatt. Jiġifieri side effects minn dawn minn din naħa mhux se jkun hemm. Ovvjament affarijiet li għandha x'taqsam ma' mediċina se niddiskutuhom ma' tabiba li se tkun hawn preżenti fil-programmi li ġejjin, però naħseb suġġett importanti li niddiskutuh. Suġġett li għandna bżonn aktar informazzjoni, aktar edukazzjoni dwaru, qed nagħmel aċċenn dwar din il-ħaġa għax rari ħafna. Li tiġi diskussa il-menopawza, il-kelma jisna nibżaw nsemmuha, mentri kemm l-irġiel, kif ukoll in-nisa, jkollhom menopawza, dejjem ngħid f'perjodi differenti. Mela, għandna telefonata oħra, min għandna fuq linja, bonġu? Bonġu, Ruth. Hi, Ruth, hi. Jiena bħal ta' 50, jitni normali, però wara li ġejt fil-menopawza bdew jituni ħafna uġiħta ras, mugranja, panic attacks, stress qawwi, nkun ħafna dawn. Meta tkellem ma' tobba jew anke mort bl-emerġenza l-isptar, bdew jgħidu li biex imur nitkellem ma' psikjatra, bdew ituni ħafna kalmanti, u affarijiet li għandu x'jaqsam, ma' depressions u hekk. Imbagħad kombinazzjoni smajt programm fuq it-television u kienu qalu ċertu ma nafx jekk nistax insemmi. Issemmix ditti pli jekk jgħidu. No, all right. Però mhumiex pinnoli li tixjhom minn antispiżjar, tixjhom minn ant healthy shops. Huma bħala tewma mill-Peru, mhux se nsemmi li sem, però għajnuni ħafna. Meta tkellem mat-tobba daw ma jafux biha, però jiena għajnuni ħafna. Nixtieq li iktar nitkellmu fuq il-menopawza, nitkellmu fuq ħafna mart u affarij, però naħseb jien li meta nitkellem jien man-nisa ta' tampari, insibu ħafna problemi li mhux qed jgħinuna għax ħadd ma nsibu tobba li jifhmuna jekk ma tkunx forsi xi mara ddejja xi tabiba ddejja hi. Dik li nixtieq li nitkellmu iktar fuq da' s-suġġett għax jien għamil tliet snin mlewni bil-kalmanti u affarijiet pinnoli tad-depression. Fil-fatt jiena kelli l-hormones. U kemm li nieħu daw il-pinnoli qed ngħidlek huma ġifieri ħaxixa mhumiex dak. Għajnumni fuq mill-hormones. Ruth. U kalmajtna. Ruth, grazzi immens. Skużani tajtlek b'dan il-mod, imma grazzi immens għax vera nħu gost li inti għamilt kuntatt magħna u qed taqsam din l-esperjenza personali tiegħek għax naf żgur li hawn ħafna nisa bħalek li qed iħossuhom bl-istess mod u għaddejjin minn esperjenzi bħal tiegħek. Grazzi tal-iqsam din l-esperjenza u appunt importanti ħafna li s-sinjura wkoll rat kif sabet għamlet ir-riċerka tagħha lajnuna imma dini. Importanti li aħna mhux isna jekk għaddejjin minn din l-esperjenza isna niġu f'konklużjoni li m'hemmx kura, li m'hemmx mod. Għalhekk palissa din nagħtmu ħafna flimkien għandek il-gynecologist hemmhekk huma iktar jistgħu jifhmu affarijiet bħala hormones x'inhu jiġri bil-burdata b'kollox. Qegħdin naħdmu ħafna tobba flimkien, ħafna practitioners, jien bħala midwife naħdem ħafna mal-gynies biex aħna naraw affarijiet fuq il-menopawza, bħala treatment xi jkunu qegħdin jieħdu, u mbagħad jekk hemmhekk naraw li xorta ħajkun hemm anzjetà, xorta ħajkun hemm depression, u mbagħad inkun nista' ngħinhom bin-naħa l-oħra bħala psikoterapista. Proċess. Allura idealment bħalissa qed nippruvaw inbidlu l-mod kif aħna nagħtu s-saħħa nagħtu l-kura lin-nies. Ma tmurx għan tabib jatik pillola li kolla l-medicina fija mbagħad ħajjaddi kollox, niġu kollha flimkien, naraw affarijiet li għandhom x'jasmu iktar bħala prodotti naturali. Naturali u organiċi importanti. U ngħinuhom u mbagħad bażikament ngħidu holistic care kulħadd flimkien. Eżatt, nkunu ċerti li aħna qed nuħdu ħsieb saħħitna u ma nagħmlu l-ebda deni mingħajr ebda side effects u nużaw affarijiet organiċi u naturali. Grazzi hemm Beck nittama li terġa' tkun magħna fil-programm għax vera ħadd gost niddiskuti dan is-suġġett u naf żgur ħafna nisa bħalkom li kuntat jgħajtuna tkunu tridu tisimgħu u għaliex le niddiskutu iktar dan is-suġġett li għandu x'jaqsam mal-menopawza man-nisa.
U aħna minn hawn se ngħaddu għal feature interessanti li aħna nwaslulkom grazzi għal programm sa' Nofsinhar, il-feature il-sinna.